Kif kien mistenni dak li kellu jkun dibattitu ċivili bejn it-tlet mexxejja politiċi fl-Emcast spiċċa ġie manipulat mill-Labour bħalma ġara fl-Università biex aktar ikun jixbaħ mass meeting kif imdorrin naraw kull nhar ta' Ħadd mill-dibattitu ċivili mill-istudenti għall-istudenti. Il-preparamenti miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kienu ilhom li bdew b'telefonati li saħansitra saru lil nies bi żball bi pressjoni fuq żgħażagħ biex mis-7 ta' filgħodu ikunu fil-kju barra s-sala biex jappoġġjaw lil Joseph Muscat. Lejliet id-dibattitu saħansitra ntrama trak big screen u posters bi slogans laburisti barra l-kulleġġ li kellu jitneħħa mill-pulizija għaliex tpoġġa b'mod illegali. Deru wkoll żgħażagħ bi flokkijiet laburisti iqasmu xi flyers. Kmieni l-4 filgħodu ntbagħtu wkoll SMSs biex iż-żgħażagħ laburisti jikkjujaw minn kemm jista' jkun kmieni għal dan id-dibattitu li beda f'nofsinhar. Fil-fatt fis-sigħat bikrin tal-ġurnata mill-ewwel bdew ifeġġu żgħażagħ laburisti jikkjujaw biex jitlu fis-sala għad-dibattitu. Aktar ma beda għaddej il-ħin, dawn iż-żgħażagħ li bdew jobdu l-ordnijiet tal-uffiċjali laburisti bdew ikantaw innijiet u slogans laburisti. Barra s-sala stajna naraw ukoll id-deputata laburista Helena Dalli li jidher li ħassitha skomda malli rat il-kamera stanet television u pruvat tistaħba. Għal dan id-dibattitu kien hemm ukoll numru ta' studenti u żgħażagħ li ġew jirringrazzjaw lill-Prim Ministru għall-investiment li jagħmel il-Gvern fl-istudenti b'mod speċjali dawk tal-Emcast. Mal-infetħu l-bibien iż-żgħażagħ laburisti bdew deħlin fis-sala u bdew jobdu l-ordnijiet tar-rappreżentanti tal-Labour Party dwar fejn għandhom ipoġġu. Fis-sala imbagħad kompla għaddej il-mass meeting laburista. Saħansitra l-laburisti bdew iduru lura lejn studenti li daħlu jsegwu d-dibattitu u oħrajn li spiċċaw barra jgħajruhom, jippuntawlhom subajhom u jaqtawlhom idejhom. Interessanti l-fatt li numru ta' persuni li bdew jibbujaw ma li jitkellem il-Prim Ministru u jgħajtu ma li jitkellem Joseph Muscat kienu l-istess nies li attendew għad-dibattitu fl-Università. Ma li spiċċa d-dibattitu tliet mexxejja kellhom joħorġu kif titlob l-ordni mill-bib prinċipali tal-Emcast, iżda Muscat għażel li għall-kuntrarju tal-pariri dwar sigurtà li jingħatawlu joħroġ bil-karozza u security mill-bib ta' wara fejn inġabret ġema ta' persuni mħalta li appoġġjaw liż-żewġ partiti politiċi. Wara d-dibattitu rċevejna dan il-kumment minn student tal-Emcast waqt li ħadna wkoll il-kummenti ta' numru ta' studenti. Kien ħafna mistoqsijiet minn naħa tal-Labour u fej ħafna minn sħabi eżempju ma tħallewx jidħlu, sħabi nazzjonalisti ma tħallewx jidħlu għax kien hemm ħafna telefonati minn naħa tal-Labour biex jidħlu ħafna studenti laburisti u kien hawn ħafna jagħtaw barra qabel ma tħanna. Bdew iċemplulhom mill-bira biex jikkjujaw fis-7 nofsa filgħodu mentri kienet għandna lessons sal-11. Ġifieri opinjoni kulħadd għandu naqbel, però kien hemm manipulazzjoni żejda. Nazzjonalisti reġa' fetaħ l-Emcast kieku aħna maħniex qegħdin hawnhekk nistudjaw. Aħna nattendu l-iskola tal-Radio Disin il-Mosta, ġejna hawnhekk biex nippruvaw nisimgħu d-dibattitu ma għal raġuni ma tħannix dejhom. Wasanna u nsibu ħafna nies barra ma stajniex nidħlu ġifieri. Kulħadd jitkellem il-Prim Ministru ħafna bbujar minn ħafna nies li nafhom jien naf stess li ma kienux li ma jiġux l-Emcast.
Bekk dan kien it-tieni dibattitu li ġie manipulat minn Malta Labour Party wara li l-ġimgħa li għaddiet bl-aktar mod ċar anke kif jidher f'dan il-post fuq Facebook għamlu minn kollox biex jimmanipulaw id-dibattitu fl-Università. Persuni li ċemplulna matul il-ġurnata għalulna biex nagħmlu din il-mistoqsija. Għalfejn Muscat ikun irid jattendi dibattiti li jkunu manipolati minn Labour, iżda dibattiti oħra bħal dak ta' Xarbank fl-ewwel ta' Marzu li ġej fejn argumenti politiċi jirbħu fuq l-ajjat u t-tisfir jażel li ma jattendix. Matthew Bonnet għal Net News mill-Lemcast.